12 l-entità tefgħu il-proposta tagħhom għal bini jew żvilupp ta' djar residenzjali fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Dan wara li kien hemm 29 entità jew persuna li ġabru s-sejħa. It-12 proposta issa jgħaddu f'idejn il-Kumitat t'Evalwazzjoni li nħatar għal dan il-għan. Mir-rapport ta' dan il-Kumitat ikunu ddeterminati l-lokalitajiet ta' fejn se jkunu mibnija dawn id-djar. Min-naħa l-oħra l-espressjoni tinteress għad-dar residenzjali għal persuni b'diżabilità f'Għawdex waslet fl-aħħar stadji tagħha. Meta ħarġet din l-espressjoni f'Lulju li għadda kienu 11 l-entitajiet li wrew interess. Is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana fissret kif lan tal-Gvern u li l-post fejn se tinbena d-dar residenzjali f'Għawdex ikun f'idejn il-Gvern sal-aħħar ta' din is-sena. Caruana sostniet li l-Gvern qed jaħdem bi-sħiħ għal dawn id-djar biex il-ġenituri jkollhom rashom mistrieħa li wliedhom ikollhom post fejn tingħatalhom l-attenzjoni li jkollhom bżonn u fl-istess ħin jibqgħu fil-komunità. Mal-ġenituri jenna nitkellmu ħafna snin, u allura nafu x'hemm bżonn u x'ixtiequ l-ġenituri. U aħna se nippruvaw intuhom is-serħan tal-moħħ, ovvjament f'daqqa l-ġenituri kollha ma nistgħux, però ħajkun hemm proċess fejn ser inkunu qegħdin nagħmlu numru ta' djar matul din il-leġislatura li ovvjament imbagħad fis-snin ta' wara ser ikun qed ikompli jiżdied il-proċess u jkollna iktar djar.